Għad-regatta ħajkun hemm 6 clubs minn 7 illi ħajkunu qed jipparteċipaw fit-tiġriet tan-nisa. Kif rajna waqt il-Pageant of the Seas illi kienet l-ewwel darba wkoll bit-tiġriet tan-nisa. Ħajkun hemm kompetizzjoni qawwija ħafna fit-tiġriet tan-nisa. Il-clubs kollha preparati. Nafu li l-Birgu ġejjin minn 2 rebħiet konsekuttivi, għandhom tim b'saħħtu ħafna. Però ma titnaqqas l-ebda mertu mill-5 clubs l-oħra li ħajkunu qed jikkompetulhom. Kif rajna tal-Pageant of the Seas kienu tiġri sabiħa ħafna. Id-dajjes daħlu kważi kollha flimkien. U qed nistenna li mhux anke fit-tiġrijiet l-oħra, ma fit-tiġrijiet tan-nisa ħanibdew mill-ewwel tiġrija sabiħa. Jiġifieri li ma sarx Marzu, ċert li tlifna ħanixbruh kollu nhar it-tlieta fit-tiġrijiet li ħajkun hawn. Nista' mmur ukoll fuq it-tiġrijiet tal-kategorija B illi hemm 3-4 clubs armati mhux ħażin sarwa ħafna b'tiġrijiet illi se jinqasmu l-punti fuq it-tiġrijiet kollha, s'issa hekk jidher għax inti tibda tisma' tara l-ħinijiet jiena ħobb insegwi. Jiena voli kont President imma jiena bqajt niġi nsegwi it-training minn hawn isfel jew immur il-ponta, jiġifieri u naraw ir-ritratti u naraw il-ħinijiet, tuħu pjaċir. Veru on the day tittara r-riżultat, imma meta tibda tara t-taħriġ u jkun hemm ċerta isaġġa kompetizzjoni waqt it-taħriġ. Dik hija healthy. Hija healthy għall-isport, hija healthy għall-qaddi fin-nifsu li jaf li mhux se jikkompeti waħdu, jaf li jrid ikun alert il-ħin kollu. Kien hemm stennija għall-polot għax huma mbagħad jaraw il-polza fejn ħad tkun. Veru on the day jekk it-temp jkun daqsxejn rieħ differenti aħna jgħidu rieħ pruwiera jew rieħ irmiġġiera, xorta jista' jbiddel l-andament tal-polza fejn qiegħed inti. Però huma il-vantaġġ li hemm meta jitilgħu il-polozz kmieni huma l-aħħar 4 tim 5 jitrenjaw il-polza tagħhom. Allura inti taf id-dajsa fejn titwaqqa u ngħidulu aħna hemm ħafna kliem tekniku illi l-qaddiefa jużaw u jattwaw dakinhar dejjem skont ir-regolamenti tal-Regatta Nazzjonali wkoll. Fl-istess ħin, kategorija A jidher illi ħajkun hemm challenge sabiħ ħafna bejn 3-4 klabs oħra. Irridu ngħidu li għal-regatta ħajkun hemm lura ammont ta' qaddiefa li kienu neqsin għal dawn is-snin li għaddew peress li kellhom il-biċċ xogħol tad-doping. Illum daw il-qaddiefa reġgħu lura magħna, trenjawk bħal mamlu l-oħrajn, inbidlu l-klabs ukoll, jiġifieri ma baqgħux mal-istess klabs tagħhom u li kellhom qabel u jidher li hemm stennija kbira għal daw il-qaddiefa u għall-klabs tagħhom li qegħdin magħhom sabiex naraw tiġri sbieħ, ġifieri fit-taħriġ kif edna baqgħu jidhru li għamlu avvanz daw l-4 snin ma qagħdux riqdin, itrenjaw ukoll, għadda kollox ukoll, kien żmien daqsxejn mhux feliċi għall-Regatta Nazzjonali dak iż-żmien. Illum ħriġna minnhom dal-affarijiet. Jalla nibqgħu naħdmu sabiex ikollna sport nadif, mhux sport sabiħ għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin u jidher li hekk se jkollna f'din ir-regatta wkoll jidher li ħajkollna tiġrijiet minn tan-nisa għall-kategorija B għall-kategorija A mis-silta sal-aħħar.